Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju Ewkaristiku għal ruħ Leli Muscat. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna uliet id-dawl. Għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-profeta Amos. Isimgħu dan intom li tikkalpestaw l-msejkien, intom li jittemmu il-foqra tal-pajjiż u tgħidu meta se jgħaddi l-qamar ġdid ħanbiegħu il-qamħ, meta se jgħaddi s-sibt ħanferrgħu x-xejr, inċekknu l-efa u nkabru x-xekel u nqarqu b'miżien falz, nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tiqrieq l-imsejkien u nbiegħu sal-kerfa tal-qamħ. Jiġri f'dak il-jum oraklu ta' Sidi l-Mulej li jiena nniżżel ix-xemx f'nofsinhar u ndallam l-art binar. Għad imbiddel il-festi ta'kom f'jiem ta' vistu u l-għana kullu ta'kom fi krib. Il-libbes il-ġembejn bl-ixkejjer u nqarwes l-irjus kulla. Dak il-jum namlu bħal-jum ta' vistu għal-liben il-wahdini u jibqa sal-axħar bħal-jum ta' mrar. Ara, għad jiġi żmien oraklu ta' Sidi l-Mulej meta nibat il-ġuħ fl-art, mhux il-ġuħ tal-ħobs, lanqas laċċ għall-ilma, iżda għas-smieħ tal-kelma tal-Mulej. Jibdew iduru minn baħar għall-ieħor u jiġġerrew mit-tramuntana għall-vant, ifittxu il-kelma tal-Mulej u ma jsibuhiex. Il-kelma tal-Mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobs biex jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ħen dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. B'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqat digriti tiegħek, jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija d-digriti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ara kif jiena mxenna għal praċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja, niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja, alleluja. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jiena nserraħkom jgħid il-Mulej. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tax-taxxi. Kien jismu Mattew. Ejja warajja qallu, dan qam u mar warajh. U ġara li kif qatt għandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u mitinbin u qagħdu madwar il-mejda ma' Ġesu id-dixxiepli tiegħu. Meta raw dan il-Fariżej qalu lid-dixxiepli għaliex jiekol mal-pubblikani u l-mitinbin li mgħallem tagħkom. U semaħħhom u qal: it-tabib ma jeħtieġux dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda, mela morru tgħallmu x'jiġifieri ħniena rrid u mhux sakrifiċċju, għax mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-mitinbin. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu. Nistgħu nħossu f'din il-paġna tal-Vanġelu bliema imħabba għoża Mattew jikteb fuq dak l-episodju li minn dak il-nar il-qoddim sar id-definizzjoni ta' dak li hu, ta' dak li l-eżistenza tiegħu saret kollha kemm hi, għax ma baqax jara lilu nnifsu jekk mhux f'Ġesu Kristu, jekk mhux permezz ta' dik l-imħabba li għarfitu verament hu min hu. U hekk quddiem din il-paġna nistgħu naraw it-testament ta' dan l-Evanġelista kif iħares hu lejn il-bniedem u lejn il-bnedmin. Aħna jista' jkollna l-impressjoni li l-viżjoni ta' dawk il-Fariżej kienet li hemm it-tajbin u hemm il-ħżiena. Hekk kienu jaħsbu huma fil-verità. U li hemm dawk li hemm bżonn li għandhom bżonn it-tabib u hemm dawk li m'għandhomx bżonnu. Imma fil-verità mhijiex hekk. Ir-realtà quddiem Ġesu hija li hemm dawk li jafu li għandhom bżonn it-tabib u dawk li ma jafux li għandhom bżonn it-tabib. Imma fil-verità kulħadd għandu bżonnu. Għalhekk Ġesu ġie biex isalva lil kulħadd. Għax kulħadd għandu bżonn ta' dan it-tabib. U x'għandhom bżonn minn dan it-tabib? Għandhom bżonn il-vera mediċina. Għax Ġesu mhuwiex biss it-tabib, imma huwa l-mediċina. Din il-mediċina aħna nirċivuha minn dan l-artal imqaddes. Meta aħna nirċievu lit-tabib stess li jiġi fina, li jsir ħaġa waħda magħna biex isalvana permezz ta' dak li hu. Hekk kif il-Mattew il-ħarsa tiegħu niżlet f'qalbu u servaħ b'dak li hu. Għalhekk f'Ġesu ma teżistix dwalità bejn is-sakrifiċċju u l-ħniena. Għaliex? Għax fih u li huwa l-imħabba, il-ħniena inkarnata sar is-sakrifiċċju biex aħna nkunu nistgħu nirċivuh ma' din il-mejda li aħna ġejna naqogħdu bil-qiegħda madwarha miegħu. Ejjew nitolbuh il-mulej jitina l-grazzja biex aħna dejjem noqogħdu b'mod den madwarha. Kif niġu hawnhekk madwar il-mejda b'mod den? Billi nintelqu f'idejh u nħalluh jagħmilna denji, mhux għax aħna nagħmlu denji lilna nfusna. Imma aħna jkollna l-grazzja li dejjem inħossu dik l-istess ħarsa ta' ħniena li fuq ħass San Mattew biex minna u permezz ta' din l-istess ħarsa aħna wkoll insiru l-istess ħarsa ta' ħniena fuq l-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew flimkien irresqu quddiem missierna li hu fis-smewwiet dawn it-talbiet tagħna. Għatina l-grazzja mulej li aħna narfu dejjem il-preżenza ta' ibnek il-għażiż u l-ħarsa ta' ħniena tiegħu fuqna biex fid-dlam li nkunu fih dejjem naraw id-dawl u ma ninfixlux imma nibqgħu dejjem miexja għandek warajh nitolbu. Nitolbuk mulej ittina l-grazzja li aħna dejjem nifmu ftit iżjed
x'aħna niċċelebraw u lil min qegħdin nirċievu waqt l-Ewkaristija biex hekk il-kelma li ġiet tiltaqa' magħna terġa' tinkarna ruħha fina u aħna wkoll insiru id-dawl għad-dinja fl-istess dawl. Nitolbuk għal ruħ leli u dawk kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi nitolbu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inti jogħġbok tħaddem is-sakramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna ikun jixraq lis-sakrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfew qlubna il fuq, niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li batt il-libnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih u bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajl qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Leli Muscat li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrix lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin, il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla. Ħarsinu fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' d-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu.
għamel mulej li l-qub qalb safi li kellu x-xorb li ħadra. X'dan id-don li inti tajtna jkun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna, ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu l-frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna